Il-Kumitat Eżekuttiv ħatar lill-Avukat Michael Piccinino bħala Segretarju Eżekuttiv Organizzattiv tal-Partit u ġie elett fuq rakkomandazzjoni tas-Segretarju Ġenerali Francis Zammid-Dimek. Is-Segretarju Eżekuttiv Organizzattiv u uffiċjal tal-Partit u għaldaqstant u wkoll membru tal-Kumitat Eżekuttiv, tal-Kunsill Amministrattiv u tal-Kumitat ta' Tmexxija tal-Partit. Il-ħidma ewlenija tas-Segretarju Eżekuttiv Organizzattiv hi li jassigura kuntatt kontinwu mal-kumitati sezzjonali, il-kumitati reġjonali u organizzazzjonijiet oħra tal-Partit, kif ukoll jaħdem jitfit mal-uffiċċju Elkom. L-Avukat Michael Piccinino u min raħal ġdid u għandu 25 sena. Għandu esperjenza vasta f'diversi entitajiet mhux governattivi fejn fost l-oħrajn kien President tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Fil-Partit Nazzjonalista, Michael Piccinino ilu jservi għal diversi snin fil-Kumitat Sezzjonali ta' Raħal Ġdid f'diversi karigi u għal 5 snin irrappreżenta lil kumitati tar-Raba' Distrett fil-Kumitat Eżekuttiv u okkupa wkoll diversi karigi fih dan il-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista. Matul dan is-sajf, Michael Piccinino beda jservi wkoll bħala il-Koordinatur Politiku tal-Partit Nazzjonalista.